Il-Gvern qed jestendi l-aċċess għal mediċina innovattiva empagliflozin, magħrufa wkoll bħala Jardiance, b'investiment ta' €2 miljun fis-sena. Din il-mediċina tintuża fit-trattament ta' pazjenti b'diabete tat-tieni tip. Madankollu ma' żmien instab li kien qed ikollha effett tajjeb fuq saħħet pazjenti li jbatu b'mart kroniku tal-qalb u tal-kliwi. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Nabela spjega li din il-mediċina rikonoxxuta minn awtoritajiet tas-saħħa madwar id-dinja mhux biss tajn fil-kontroll tat-zokkor fid-dem iżda wkoll ittejjeb is-saħħa tal-qalb u tnaqqas il-progressjoni tal-mart tal-kliwi. Aħbar tajba għal madwar 4,000 persuna li f'Malta u għawdex ibatu bil-kundizzjoni tal-qalb magħrufa bħala heart failure. Aħbar tajba wkoll għal 300 persuna fil-Gżejjer tagħna li jbatu b'mart kroniku tal-kliwi. Millum aħna estendejna l-eligibilità ta' dawn il-persuni li semmejt biex jieħdu din il-mediċina b'xejn. Bħalissa, aktar minn 7,500 pazjent diabetiku diġà qed jibbenefikaw minn din il-mediċina b'nefqa ta' €3 miljun fis-sena. Issa, b'dan l-investiment addizzjonali madwar 4,300 persuna oħra se jibdew jibbenefikaw mill-empagliflozin fl-ewwel sena biss, b'aktar pazjenti mistennija jiżdiedu maż-żmien. Il-Ministru qabela qal li dan l-investiment juri l-impenn tal-Gvern biex joffri kura sostenibbli u effettiva filwaqt li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti. Tenna li lan jibqa' il-prevenzjoni ta' komplikazzjonijiet li jipperikolaw il-ħajja.